U bħalma tilkom fil-bidu tal-program, l-lummu kol s ta' ma' klab biħur ta' supporters Club Malta, del-ġimma kena il-tal-Manchester United, kena u kol qabbel tal-Juventus, se sejkonno ħrejn, u l-lumma na' vera bi' pieċir għandi l-president tal-klab, u għet naħseb mill-iktar klab zantiki u kol f-Malta, il-Milan Klub f-pajizna. L-odwa t-tajba. l t-tajba, ta' istadina. Sawat, l ta' antiki. Infatti l ta' l-proppju wa Mina Malta, il-Desamia, De Sauce Vine. De Sauce sena. Daniel Daniel Bujejo l-owner tal-President, sowa a action tal-President, l li kċellenza. Le Daniel Daniel Bujejo kienet nitċajt qabel l-intervista. Ehm Daniel, tista tnaqċi l-owner tal-story ta' l-club ta'kom, u minu l-club? Mela, fil-verità il-Mina Club Malta 1979, mhux l ewwel minna klab Malta li ġi li fi pajis. Qabel il-klab preżenti kienaw tentativi ta' żewġ klab soħra li da t ċur u għed minnom xi sena, ma niftakar xi, ovvjament. Umbat fil-1979 biċċiet mill-kumitat tal-ewwel klapp u biċċa mill-kumitat ta' tini klab flimkien Massur Għadu li klab janna l-lum, daħi zmin konna ironikament jew sarkastikament bħallum minna l premises, mm -hmm. kienu jintaqgħu ġowa il-gazin tal-banda fil-belt, un -um bad bdejna, daħi zmin kienu bdew il-klab ġowa il-belt, kien instab premises ġowa il-belt. mil belt klab meċa ġo l dejjem -e kabbar, mill ħamrum meċa ġo l li kabbar iktar. Mill-imriħed fejn kabbar iktar, fi dan izminijiet il-klub kellu għanka 1800 membru għam izminijiet. Eħe, konzenej fil-verita il-membership f'dattib ta' klub, supporters klub, jirriflettu għafna l-andament ta' tim, ta' tim tal Milan, ta' semmi snin fejn il Milan kien beda sejjer tajjeb, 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 u tajjeb. Il-klub, meta tkellem ma barra ma' supporters klub soħra, kien l-ikbar klub fil-dinja. Divida vidaqa t-tkellem, jina millu kelli intervista ma li minna t Montreal. U għattu l-kenna 1800 membru, għamil f-titt ma jkellimniġ, għalli kif jistajkum, divida vidaqa t-tkellmu. F-pajis pal-tana, 1800 membru, all right, forse da għizmin konna uħednam. L-lum xorta bħala minna t wahdu, pero l-lum għaw sezzjoni għamil sabra t-tlab ta' uħdex, u kol. Kinni ċaħġa storika. il kien jorganizza tours GT kien tella żew ċajru plani biex jaraw il-mila. Dak iż-żmien kien Ruma, il-sija train għal ġewwa Milan, ġifieri kienet xi ħaġa mhux bħallhom li taqbad cheap flight tiġik. Kienet iktar komplika. kienet iktar komplika. Llum bata u liġijiet u ġifieri dak iktar tkompli. Ejwi. So so it's not it's not easy għal klab bħal tagħkom speċjalment mbagħad bil-pandemija. Ej fatti kif konna nitkellmu qabel il sa ftit ċuridu pratikament kon għedin naħdmu fuq eh, premises ġodda, għax il-premises taħl ormi ġew mitluba mis-sit biex eh, jisir xi żvilupp. U meta kif kwalunkwe support slab gazini sofrew sofrejna eh, il-pandemija. Eh, eh, Daniel, mux mhux żgur li faċli da eh, n nis eh, forsi għal mhux qed ir-relazzjoni mal-pandemija klab, il-klab jekk il-membri ma il jiġux.

20-30 post differenti biex ikun il-premises tal-klab. Ma bej kirjiet impossibli. Bej kirjiet li kienu faċli un batin għat il-pandemija. Bej permessi. Ġifiri, mux faċli, mux għetnajda ġifiri għal-Milan Klab Malta, fosse Milan Klab Malta, n-sorta il-post taħħom. Jena, naħseb li kull minu f'xi forma ta' klab jista' jifem din il-pozizjoni. U l-iskop ta' koma unek u kol jena jgħja, u għahda l iktar dwar il-klab, Anka jek forsi għaw xaħat li jizomma l-Milan jow mħajjar li jibda jau, da jisir bil-klab u forsi jisir membru fil-futur. Fil, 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 fil Għal-kem, wieħed naturalment triti għaran bat jek t-istorx ta' għaw għal-lob fl skont il-regolamenti ta' s-saxħax dik problema. Nittam ma' li xi xaħġa dis sena forsi fl jek jinnis Il-klab ta' komu wieħed t-naraw xiritratti Uwa wieħed li kien naħseb importanti fil-pajis. Importanti għax irna xilkom iġibu Malta interess mill-Milan infusom f'diversi okkazjonijiet. Iwi, u dak huwa ritratt storiku. Dak huwa dik fin-nofs hemm il-kapitano il kapitani Franco Baresi. Dak kien, dak izmin kod għannimux prezidentina tal-klab ġifiri uħdej sur Franco Baresi, manka il-Sekretar Parlamentari l-Sport, li kien uħli li ħena, propja uħli ġabu tru tru kontatiti Malta, u Franco Baresi kien għamil, propju mawra ġawal minna l-klab Malta. Ġifiri kien ikona tal-futbol, mux minna nisbis, ma konna tal-futbol madwar iġ-ġimkinat niftakar naraw kon nazar tara tara l sem semmi l-Barezi. Kien jinti semmi, ħafna jajdu li s maldini ħafna jajdu l-Barezi għil-għawad defensu għatrat id-dinja. Dik ġurnata storika li l ra' nofs, half time, għax mbat kellu jmur flight, tal-loba ma' supportes Maltin, mlanisti. Ġol klub, ġibri xaħġa, etni najdu kol ta' badni l-Barezi. Sabiħa, bla dubju. Ija xaħġa sabiħa. Kien hemm il-ħidma biex jaġġi iżurna Millat pal uffiċjal pal għamilna klap, imma l-pandemija reġa waqfet kollu xukoll. U anka dan daw daw tip ta' kontatti u ma' diffiċ li ħafna, ovvijament daw ħafna minnom jitolbu l-fluss u għuħet li ti għara daqxej kem tkun għerti t tizzjara xe l-ammont li jitolbu ġemment ma tkunx xaħġa zaħ. Insaħħa l-argumenti għak minn għamman semmi minn l-plejer, kienem plejer partikolari, għax għandu kontrat partikolari, talabna 6.000 euro biex iġi għu Malta. Jina, naf minn għom il-ġennata u kienem players li talbu fuq mit-telf, ġifiri, biex iġi għu biex Però, insomma, daw ma' fari trattati ma' dinja tal-futbol, ja' d-dinja tal-futbol. Però, minn dik il Ridu nifmu li l s-sapportes, mux minn għanist biex, sikunu minn kunu, ija xaħġa li daw inta' ma player partikolari. Anke tal passati hija xi ħaġa li emozzjoni hija xi ħaġa sabiħa li jrid jifmu dawn huma ikoni.

E, il-Facebook page nitċekjaw għah. kollu biex niftijamu ġili, kienem momenti ma rispondi nix mill imma da' għet nitkallmu ma' moment, matur ġurnata nirrispondu l-kull ħati ma' kunem. U e, jkun jistaj għamil kontat mana U il-Facebook page ġibid detalji kolla, minn formazzjoni nħorġu, ġibid il ma' stess t-tessri, ħanħorġu ċirkolari, li s ma' kunx t ma' minn istaw laqa ġenerali ta' soltu. U jek u jħed kun iġti l-lop Aħna bħalissa e, nintaqgħu msida flimkien fl di xi ħaġa forsi ftit mal-Milan ultras Malta li huma grupp indipendenti li huma grupp indipendenti, però huma mhumiex huma fih dan il-klabb, dawn huma <ap> xi ħaġa unika huma grupp ta' supporters ultras uniċi u Malta ta' team barrani. Tara l-loba maħħom, diġa tara l id e, dartikol tara loba jisak e jgħat ground fil-kurva, jgħamlu uh -huh. koreografiji, jgħamlu e, support, ġifiri da, għaw e, maħħu maħna mek minn ikun irrit, fil-stil ultra, ġifiri, mux ħatmur mek tikol il-berger, tara l-loba, mek ma tkunx tifla ma tajax maħħu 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 ground maħħu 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 bil-wif u jisa kjati Flop il-partikolari għan il-koreografiji u il ċelebrazzjoni partikolari Interessanti ħafna. Immens, immens. Zgull li esperienza jidni il-rakkomanda xina u koll dot jina kont għabell loban hopna raddara għan kajt kun wahda taħra unbat bat t-esperienza fi klub u fdik l-atmosfera u blama trit tamil il-ħbib man nis u anka lajta tal-goal, jekk kenem goal, u anka d-dija metta jitxif il-maħlub għall-inqas qed fl flimkien u vera hija sabiħa, sabi. Ħaġu vera nirrakkomandek iżom mal Milan u kollu ċans żgur li tuħu gost għax n nesperjenzhom tal-affarijiet għall-inqas konna imma hija xi ħaġa dejjem sabiħa. Il-Milan dal-istaġun. Dal-istaġun sissa tajjeb. Ħarit t tispiċċa sentenza. tajjeb, sissa tajjeb, issa. il-Milan qed jaħdmu blaqal fil-passat meta spiċċaw players bħal Seedorf, Gattuso, Nesta u il-mien nippruvaw jiġibu players tal-moment li forsi tuk season u tnejn. Daw l-aħħar tliet snin jidher jidher li qed l-players promettenti. Bħal ma kollox Real Madrid, Barcelona Skużani, xi ftit Bayern Munich. Li tok il fiż zmin li tarba snin. Inkun onest naħseb antiċipajna li konna etniħdu r-rezultati, difiri jek forsi konna jtnistar neħlu minn-sizin jiħon i naraw xaħġa. Forsi għank għal-pandemija, għajħan zibbi ħaġa pozittiva fija. Forsi għank kal pandemija enni t li ma kunxiemmi il-pressure tal-tas-supporters u għabdu il-għabda u t هاي جرو ما نعرفش، احنا نبغى نمشي لو بابلو مش هيك مش تمشي برو الفوتبول التاليان انت زميت الباريزي الاول كان زمين أنك اللي ينفخ سيرتن هوب الفوتبول الايطاليان انبدل هفنا الفوتبول التاليان انكا ليال تاتا بلاير لي الفلوك اللي يلبس انكا بنها له ليل تاع ليال تالي لي البلاير قبل كنت بريزنت كنت سمي عندك جانت لبس الفلوك تاع ميلان او ليال لي الفلوك إيه اللوم صرت تبدا ب ببلاير ما تفشك فيها النهارده وش سايب امير. إيه هي هنكون اونستي الفوتبول ال صار شوال بيس. يوا خفنا منهم صار شوال بيس. إيه متى ترى بلايرز ينا هنسمي بلاير تاع ميلان لي لي اتسمي تشانلو بلو ام تشانس لي يتلقى شريط باغا شيء كبيره. Mm -hmm. إيه تايدان وصل في وصل بالصحراء ميلان عمل جي سيزن السهان اللي نايدو قدزت تاي مش مم شيء إما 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 الفوتبول صار هنا ينا الإصحابي سابورترز مشكلة كو حتيف إما في ميلان كل تانت الفوتبول صار مش أت... ينا يكمل ينا أسيكتوني الباقامين إما عاش مبر عاش ينا سابورتر ميلان Imma jenak, muxħan jappla ġviri, jenak, anka netlat talax ta' san għajja, imma jek, kualun kveti miħo, jenak li jekun xol. Ġviri jek, minn par Parma moren polijek, minn empolim mor samdoria, jenam mor feja, bil-xol, famli. Mena, ma' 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 l ma' ma' persuna li ma' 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 il-grinta tiegħu kienet bezzek qabel ma t il ground Dan n-nis għad n il-futbol u mux fit-tim tal-milan. Truwalt. l jiena jina lija per ta' fil-min n l-Ibrahimovic. Lija jesu il-merċenarju tal-futbol li huwa għal, mux ngħid l-eżempju, u ma u għal realta li għed t-ġrillu. U tubiferu ukoll daw, ma n qed n fuq n-nis ta' etta zaħira. Iġda, etta żgħira li ġaħati fri l-ek miljon lem, miljon law. Għafna konta' kal Il-tentazzjoni tkun hemm ukoll. Tkun imma imma xorta l s sar sar issa issa Ibrahim Ovic wieħed mill-iktar dar. U onestament naħseb li mal-Milan l-iktar li baqa' għall-qalbu, ġifieri kien iktar l-iktar tlab li ħabb il-Milan. Il Però Da dar u dejjem rebba ħin idu fejn mal. Ir-raġel qadu sallum, he's impressive, ġifieri tista' tifhem għalfejn ħafna nies iridu ħielab ma'. Ma'kom naħseb li. <laughs> He, he's defying age, kif jiddu l-Inglisi. Da, <laughs> da e fimni, dis-sena part li għet bis-saħati għaw għet irraw għem il-plejers l-ohra, għet jiskurja. Ġvida ħna jina sa' sajf -sa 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 l-għaddat, da' jiskurja għu l-emmulaw, jgħin il-plejers,

Limħabba imħabba li kienu juru lej il-flok, anka fil-ground, anka barra mill ground nis Gattuso, għattużu barrezi, ċe, għet fuq din johra tal-futbol li. Ja, isma, kien sim point tas Jina li meta ġimma mal Milan meta kien mal-Juventus kontin hobbu, kont narax leħali, u għed minn il antika, kwit ġimma Milan, għal-xiesax kontra l-Juve,

Soċu għara ġiġi ma' daw ġennati għibar. Ġennati li li barrezi zanetti del Piero, totti dak ma' tobx jizistu. Eżatt. Jow unkella vera fadaftit forsi bħal kellini, għal kem l-lum mandu xobxi noħra kellini għandu ġertu għeta. Maġek. Brokin zmin ħafna. Ej, vi, vi, vi. L-lum differenti, realta differenti. Daniel, il-ħin li kena għalina għal din intervista għadda u koll, nishtiqna u li koll l-sħabek il-komplement għal-ħidma tajba l-komplement għal-istagġuni t-tajjeb, sowa, u na li din istituazzjoni ovvijament, tal-qalab kem jistajkom lajra l-ġit ta'kom u għal-klab zoħra ta' supporters għaw Malta. Grazie ħafna, nittamaw li kifet nittkenu inti, mandu ma għal-avorja rivali ma' klabs differenti, kullħat Jekk lariat, grazzi ħafna. O forsi ridarba wkoll nerġgħu naraw is-supporter lura fl stadiums kif konna mdorrij naraw fil-weekends.